Ni hao, hello, Zajtjan bye, u ni tjaw xemma minn ktib, per eżempju, kif inti u hekk. Ismi biċ-Ċiniż huwa Lajdun, imbagħad għandi l-sħabi Kadun Mejlin. Il-frażi mela qed titkellem biċ-Ċiniż qed tieħu tifsira differenti minn kif oriġinarjament nużawha, hekk kif il-Kulleġġ Santa Margherita f'Bormla huwa l-ewwel li beda jgħallem il-lingwa Mandarina bħala parti mis-sillabu tiegħu. Il-kors taċ-Ċiniż fl-ewwel sena daħlu għalih 4 studenti li l-koll qallulna li l-lingwa Ċiniża hija ferm iktar faċli milli ħafna jaħsbu. Ma tantx hija tqila, min jaħsibha li hija tqila, ma naħseb jew għax issilna. Jiena l-ewwel kelli l-Ispanjol ma kelli ċans biex nażel iċ-Ċiniż u kont naf li hija lingwa sabiħa ħafna. Għażil din-lingwa għax ma tantx hija famuża u hija għalija unur li natħallem din-lingwa u nkun nista' nkellem in-nies Ċiniżi biex nitranżlati għalhom u nixtieq insir teacher taċ-Ċiniż ukoll. Il-kap tal-kulleġġ Charmaine Elshout qalet li tinsab gburija li tifforma parti minn dan il-proġett waqt li ddeskriviet l-isfidi li ġab miegħu dan il-proġett bħala sfidi sbieħ. Taħseb li ħakkun problema imma kollox ġifieri l-kodba waslu, it-teacher right, it-tfal drawa għalli ma għandna, it-tfal drawa qed jieħdu gost ħafna. It-tfal jafu isimhom kif tajtilhom it-teacher biċ-Ċiniż u qed jippruvaw anke jgħidu isimna, ġifieri hija esperjenza sabiħa ħafna. Dan kollu waqt attività bl-isem ta' Language Market fil-Kolleġġ Santa Margherita. Attività fejn matula għalliema mejjuna minn studenti ramaw 8 bankarelli għal kull lingwa li tiġi malma fl-iskola u ssajjar ikel minn dak il-pajjiż partikolari. It-tfal ġew servuti l-ikel minn għalliema lebsin saħansitra kostumi tal-pajjiż bilan li l-istudenti jifhmu aħjar il-kultura wara l-lingwa li qed jitalmu. Meta jiġu l-barranin, inkunu nistgħu nkellmuhom jew bl-Ingliż jew bil-lingwa tagħhom. Jiena nħoss li lingwa importanti għax titgħallem ħafna, u eżempju jekk tmur pajjiż ieħor tkun taf titkellem dik il-lingwa, mhux toqgħod tistri titkellem. Pereżempju jekk immur l-Italja u jekk ma nkunx naf x'irrid ngħid jew ma nifhimhomx, għall-inqas inkun naf x'irrid ngħidilhom u nifhem x'inhu ma jgħiduli. Il-kap tal-kulleġġ spjegat li dawn it-tip ta' attivitajiet huma kruċjali minħabba li jgħallmu l-itfal f'ambjent iktar rilassat u bla ma jridu jinteressaw ruħhom aktar fis-suġġett li jista' jsarraf fatta benefiċċji minħabba l-importanza dejjem tikber taċ-Ċina fl-oqsma ekonomiċi u kummerċjali.